L-importanza sik mistoq sija personali. Skont kemm personali? Kif insejjer fil-ħajja miż-żewġa? Tajjeb, imma inti għalfejn tistaqsini dawn il-mistoqsijiet personali? Le, għaxilek ma semmi għal-mara u qed tinkwetani. Tinkwieta? Naħseb iżjed tħobb tkun ta' fuq in-nies. U nerġa' ngħidlek, għalfejn tistaqsini dal-mistoqsijiet personali jgħid. Għandek raġun. Skużani xi, issa laqbad l-argument, inkomplu għaddejjem biha. Nitlu fil-profond, nitlu iżjed personali. Ħala, isni metlek xejn. U inti, kif sejra fil-ħajja personali tiegħek? Tajjeb. U fil-love life, kif sejra? Tajba wkoll, grazzi. Għax issa qed imbarazzani. L-air condition qed jaħdem sewwa. Sa fejna fina qatt ma ħadem dejjem l-istess temperatura kellna fl-offiċċju. Naħseb, mela għalhekk qed inħoss is-sħana jien, inti tħoss ħana? Iva, sur nost. Jimporta indoq diska minn fuq il-mobile. Mhux inti taf. Aħna noqogħdu naqra overtime il-lejla kiki. Jekk hemm bżonn noqogħdu hux. Aw xiru ġej! Iskużani sur ma smakonx naf il-qiegħed warajja! Koġej infarfrek! Għalfejn metlix li kont ġej tfarfarni, jekk ikun ngħidlek fejn tfarfarli. Isma' hi, għax issa tiġġeluni nistħi. Għaw, għandkom il-posta. Jekk qed ħassukom li għandkom żonn it-tejbu, nilkom infushom u l-edukazzjoni tagħkom. Hekk għandkom xertuta. U tridu titagħmlu. Post wieħed u mhux ieħor. Għażla waħda. SA Education. Mana, tirnex jizgur. Għalek, għazli tajja. Għaj konna trabil. Għamilt naqra salsa ta' ravjul prima, għanejlek. Kiddu? Ruber. Isma, dik it-sija fejba, għetti bata ti xtrizz u posta mel ħames minuti u tamel sija palla, kif tifix, mdejmek tamilli. Miskina, she has a problem, u she can't make friends, she's so shy. Għara tisi mekx, tirranġak. Teri, have you seen my nail polish? Għalak wix fil-friċ. Xini? Etlek, għanitlaq kollox min idi, ta' naħsel idi, nixxutom, u nixinajnek fiċom, ta' u dix xallina, għallin ikwil ta' raħi nistibi. Coming! Mek! Għanna s-sink mistut! You good? Eva. Tina, Tila, yeah. Flat, it's Lol. Hello, Pippin, Tom, let's see how more. I just need to do my nails and I'm good to go. Jien kemm nisbarazza kollox u nistgħu immorru. Dufti t-talħin, naħseb li nħuqnuħdu bella kafe. Hekk jew hekk, isser ikollu klassi oħra qabilna. True, make us some coffee. Jien? Le jiena, mhux xi wasp. Ej, għabi bizzin. Help yourself. Sar il-ħin ta' naħseb aħjar immorru għax ma leħqux. Wasalt! Mandik xaġla ta' sal. Taf kemm li nistennik, illi sija li battek. Kemm ħelu. Thank you, si. Mhux għalik qed ngħid. Mela għandi? Neighbor il-ġdid
u għandu ġisem faqa. Erik Knight għandu isem faqa. Mela x'ismu? U karatru għandu karatru sabiħ. U int kif taf x'karatru għandu, jekk ma tafux? Għax jien mill-ewwel niċċombhom. Mela ċomba? U hux ċomba? Xejn, lesti jħa morru, għax trallin. Fej sejrin, klassi, ux. Aħjar tmorru ta' għax jiena tinħossni għajjina, għan uqt nistri ftit. Tlaqna, tlaqna. Rija, ja. Ibla t-nejn u stivar uħek. Don, tell me jġu kondo għen. Morru, morru, s-sana rajin. Good evening, ladies and gentlemen. Hi. Ġibt il-kom ix-xirja li ħallitu warajkom. Thank you tal-li ġibt lna x-xirja. Għaddi, għaddi, dawn dal-waqt sejri. Ix veri? Ġara, mela qatt ma rajtu raġel? I was gonna make coffee to calm down. Yes, coffee. Niftaħ lek birra? Taqblu qabel immorru. Noħdu ħada flimkien. Ma. Luka jizim, ma. Xniħdu flimkien? Bella kafe niħdu flimkien. My fellow teachers, today we are gathered here. Tlaqna. I am full aware about the situation. The scenario is that we have a major situation. Insomma, mużi rita. Għalfi għed titkellem bingħit. U dak, ħajbin. Insomma, ra. Għalla taħf il-qasir, għanna krizi. U meta ma kenniex krizi? Għandek xi dubju? U x'inhi dik krizi? L-iskola tagħna qiegħda fil-periklu. Mela bħali, jiena dejja fil-periklu. Infetħet skola bħal tagħna. Mela direct competition sur must. Irċevejt pakket li fejn kien hemm dak kollu li kelli bżonn inkun naf. Allura? Eżatt, ser ikolna jmur lura. Ser ikolna innaqsu ċertu benefiċċji. Eżempju, se konna wafqu lek il-paga tal-klassi l-ġdida, m'għandniex finanzjarja. U kif sa ngħidilhom? Ara, lieħor, mhux li daqshekk farfar. Lili għandi jaqbit nerġa' farfar. Xrieħa, iridek issib is-soluzzjoni. Ara. Fil-klassi tubi għandek żewġ postijiet vojta. Aqbad tnej mill-klassi l-ġdida u tfaħħhom magħhom. Bija! Barazza! Lallu jasra, imsikel l-istudenti. L-iskola ġdida, tafu minnu s-sur mastaxa. Le, min? Imma mil-mod kifet tajt, jgħaw. Mastaxa? Le, min? Imma mil-mod kifet tajt, jgħaw xaħt li nafu? Ket kuti. U jekk mussen ġibu rizultati pozittivi, ħanalbu. Irridu iżommu l-kosting tara, baxi kem jistajku. Urridu l-nazzan għablu. Ara, nibdow bil-naħu it-tridi. Inti per eżempju, x'tagħmel wara l-ħin tal-iskola? Meta ma jkolli x'nagħmel, noqgħod nilgħab bih. X'tagħmel? Ejtenna, spjega ruħek, hi. Għandi qattus perfjan, is-sweat wokxon, u noqogħdu nilagħbu flimkien, ngħaddu l-ħin. A proposito tal-ħin, intom tieħdu gosti ġuwaw, hekk dartej fil-ġimgħa, ma tarakomx iskom qed taħlu l-ħin. Fil-kasa jidulli ta' ma tarax ser ħela taħin jien kif nidħol fil-klassi qalbi tfur bil-ferħ u għalla ħares tiegħu ser nistantik ħagg mhux ħaressa ta' sabiħ Eħa ngħidlek, eh? Jien vert insibu interessanti. Ta' informazzjoni u qed nagħmel ħbib ġodda wkoll. Excuse me, sir. Hey. Why? Ask me you stupid questions, eh? Why? Excuse me, sir, listen. If you are going to speak in Maltese, sir, so that I can learn, eh? Hey, listen, Sandokan, hey, qed niprofa nkun nafi, jekk intomx kuntenti, jo le,
Ser, jina li għed tipprova twassal xi messaġġ donnok u mhux qed noħduh. Imma jien fimtu l-ser qed jipprova jara minn l-iktar kuntent fil-klassi. Ovvjament jiena. Ivy. Jiena għandi l-iktar kuntent it-tsafija. U nixtieq naqsam ma' xi ħadd. Trid inti. Mhux illum ta' ħin dal-boħla. Ħani ħaq nipprepara naqra ruħi. All right, sabiħ. Qalt li sabiħ. Ok, ejja ngħaddu għal-lezzjoni tal-lum. Illum nixtieq intikom sitwazzjoni. Ħalli nara kif tirreaġixxu fiha. Jirreaġixxi x'inhi? Jiġifieri x'tagħmel u x'ma X'inhi biċċa tiegħek x'nagħmelu ma nagħmilx kemm tħobb issaqsi kink. Sibha ta' fil-posta, hej. Mela, ejja ngħidu li intom qegħdin fuq vapur. U qed jegħleq. X'tagħmel? Ieħor. Ieħor ma nsifitx. Ma ta' parsi sa ssiefel. Ma vaffa! Ta' ċoħra qed lekkina ma nsifitx! Imma pretendi li s-sifer, vaffa, ejja! Ma pretendere li ndaħħallek kull imbuba f'. Skont sa ngħidlek x'tagħmel iqaf! Da minn fejġi. Mela, per eżempju inti, Rizzo. Jekk kun qiegħda fuq vapur qed jgħidlek, x'tagħmel? Veru mistoqsija tajba ser, imma int it-tiċer tiegħi. Weġibni! Taħħa! Taħħa! Aj, ma mletu taħħa! Tixtara tarħa affarijiet nagħmluhom tagħna mhux hekk nibqgħu! Xi ħadd tkellem għax don nisma' bħall-ħoss. Ejdinna inti ser x'tagħmel l-ewwel, Mister Xrieħat tiegħi. Kikun kun jien qiegħed fuq vapuret jegħleq, nara kif nagħmel unsib il-lifeboat. Timtuni? Per niente, qed tkun hemm taqba' u tehreq xort. Jien żgur naqbeż għalik ser. Jien tgħidx kemm naf nom ta' bil-flippers u l-muscles. Miegħek m'għandi grazzja xejn. Kex kiex tqabbarni. Lanqas senti, toġobniex, ha? Ħalliħ, dak li m'għallem tagħna u aħna rridu nobduh u nimxu warajh. Jew nżommulu jdejh, hand in hand, mhux hekk ser. Le, le, ma tarax naqbdu bidejja. No, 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 l-iddejja immis. Gers, please, ejjew, qed iġġeluni nistħiss, sa? Għal fejn qed tisħi jekk murtixxi d-diski u jiena mhux quddimek hija tagħni x'int għandek il-brijat. Għandi! Jekk qed tiddejjaq kellimni fit-texxaqba tu ċempilli u jien fost nirrispondik għax x'inek jew inkorri. Isma' inti tiddejjaq li ċirimella ta'. Jien semmejt iċ-ċirimella tista' tuħobot Nutella u jekk tiġi hawn bil-fors. Untik waħda bla rimors. Yeah! Thank you very much. Ser, tista' ma ftit inkwetat. What Peter has said to us, what we must do. He is picking two people from the class and put them in another class. Fimt, like test subjects for an experiment. Why are you speaking like an ape? You need some help. Ape teacher. Ektara, arfek. By the way, would you like to go on a date with me? Have some Indian food, have some good time. And by the way, if you want to say something, say it in Malti so that I can learn. Grazie. Jina Rosa. Għat lek I have a boyfriend. You can have two. Oh my god, he's so sexy and so hot. I wanna go out with him like yesterday. Oh yeah, you wanna go out with me? I can make you happy. But this weekend, yeah? I don't think so, okay? F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Daw il-lezzjoni billi nilqaw żewġ studenti ġodda li għandna magħna. Giorgia Capone u William Mamo. Dawn ħajkunu magħna għal il-ġimgħa biss. William jismek? Iva. Kemm jismek sabiħ ja ħasra.
يا حسرة عليك. وانتي انتي شو اسمك؟ يين لولا. لولا؟ لولا؟ كم اسمك تضع؟ تيكو شا اسمه مني لولا شما نسبت شوقات. اما صمع فيرو في تتفاني تام لولا؟ لولا نستمتك حق وميلا لا اخيار منك زبدا ها تاني شهاجة ما نفشيني يا حسرة ما انت هتقعد بك التاني عبيس ياو ملا هاي سيبي نستانتك حق ليلك تايك تتريد انا ما يفتر لك ششبي William, missa, da se kak, sta is, op, jo, da meja. Nesta sa se domanda semplice u diretta? Yes. Sur Shriham, ali xzit il-numru ta' studenti l-lum fil-klassi? Ja, għaw, hemm xi ħaġa moħmija? Ismani, jiena ma tnaċċi nħobb indur mal-lewża. Mela mhux bħali għax nagħmel nofs tanar indur mal-lewża. Tħobb il-lewż inti? Ħafna ruħi, inti tħobba. Giorgia, please. Ejja ħankom. Imma ma milċin ħażin jiena ħlif nitkellem fuq il-lows. Kif tħobbhom il-lows inti? Kbar, żgħar, imdaqsin. Ħanejjek inti. Ara ma jfettilekx Terence. Ejja ħnaqlbu d-diskors. Ħanitkellmu fuq is-superlattiv. Daħira ieħor kik! Kien hekk. Superlattiv kik! Eh, u s-superpower tiegħu huwa l-injoranza. Superlattiv meta jsir paragun. Bejn iżjed minn żewġ nomi. Per eżempju, twil. Twil bħal. Ħawa fil sekonda, ma jimportax tkompli barrawx. Ġiraffa, kik! Mela, Meki, ju. The superlative of kind. Zom, kik, dak boħra staqsija lejri, di, fim, nafa jena, kik. Eħe, għanna l-okem mint bravu, mela, bl-Inglis. Superlative of kind. Me feħan uħraċ il-karotza tija, jil-stida, kik. Poġġi bil-qiegħda u prova titkellimx, tindaħalx, fimt? Ejja, Meki, kind. Kind, kinder, and the kindness, like me, sir. I'm a kind person. Eżatt issibhom l-aġġettivi qiegħed sur xrieħa. Kind. Kind it għadejja, eh? Dik ruthless għax bl-qal. And I can be tough, tougher, and the toughest bitch you'll ever see. Kondo. Sexual harassment, that's it! Harassment for sure. Sexual with you, no. Eja ħankomplu, eja ħankomplu. Mela, Zeppi, għalik. Mela, inti għandek kelb oħxon. Uħuk għandu kelb? I'm sorry. Le, mux ek. Vera ma jistaġa. Għadna, jek imsewu l-kelb taħija. Għadna, jillek le. Għadna, jistaġa, ftejt, mela taħġa. ħanċan, bellu għaxet t-ġibni, ftogħi u xmej. Le, ħasra, l-exercise eb, il-kelb taħija, iħxen, fimt? Le, ħasra, xieġen t-tajt il-kelb taħija, ma l-upew daġib. Uħxon, jizi iħxen, iktar uħxon, fimt l-exercise li għadna. Jġifiri, għetta buħas, mux vera? Min fejġa buk li l-għed? Min Namibia, min fejġa buk? Għax kemmi naħu deċjen. Mela, vera, tikla, fimt? Hopeless! Fimt, iqaf! Mela, Spiro, għana d-dua għalik. Inti t-taqleb issa mil-Malti għall-Ingliż. U ħajkun fija is-superlattiv. L-aħħar safra l-mort kienet l-isbaħ. L-aħħar safra l-mort kienet l-isbaħ. L-aħħar safra. Ejja. Last! Yeros, I go the best. Staff, Yeros, janda staqsam. Safra, bl-Inglis. Tiġi Yeros. Moving on. Nemxu, il-qoddim, ta' fa' kull. Kif qatt ma' miltu intom? Ġohondo. Sir, għalfej qed tagħmel dit tip ta' lezzjoni. Għal xejn, nadrek, nitħassrek u nikkumpatik. Okay, fimtek. M'għandekx għalfejn tgħid aktar aġġettivi ta' suffraġu fuqi. Ejja l-punt mill-ewwel. Eh, nagħmlu xi ħaġa aktar ta' entertainment. Ħanħdu pjaċir. Tun il-flus u noqgħod indaħħaqkom. Le, mhux biżejjed. Mela daħħaqni inti, Purċinel. Ara sir, għandek ftit pariri jiena, jekk ma jimpurtax. Namlu listening comprehension. Namlu, pereżempju,
dialogue sessions. Jew namlu problems għal-mezz. Problems kemm trid namlu għal-ġew. Mela, min jaf jgħidli. Żomm il-kolb, għax dal-waqt ħajibda l-entertainment. Baġix. Ta' Bruce Lee il-bez. Pjoqsot il-bez, ta' zorro. Il-lum qed inħoss li għandi niżvoga milli nurikom kif għandkom tiddefendu lilkom infushom permezz tal-arti marzjali. Xrieħa, se nibda minnek. Ersaq lem ma xin fajn frekejja, mullem. Wow, kroset, eh? Dawk lems, staħ il-family pack. Tibżax kollox li ranġalek namlek prezent, mu! Ma tħobx tagħmilha dik int, m'intix korrott! Mela llum ħanamlilkom demonstration tal-aġilta kbira tiegħi li għandi. Kull ma tkun tagħmlu huwa li toqgħdu attenti għall-ispeed qawwi l-ħanuża. Fejn l-ebda ħajn mhux se tlaħħaq. Dak dejjem qed jagħmel ħin timpressjonax fuqek. Xarob każa b'sidru barra! Jien se ma rajtux bih barra. Intrid. 2, 1, speed is my power. Speed is my power. Your power mux posta għajja bl-speed, għajja jekla, mu rimbeċilli. Il-lallu ser kema u pjaċir din il-klassi, intom dejjem ekka, unek għajt. Lex, dejjem ekka, għanna posta l-lumma minne għakla u intom. All right, ser. Nistammur sa toilet, please, għax ġini bżon b'dan kost li qed nieħu. Għamlu kien! Għal-għaqlu ġino! Ejja, mur, William. Grazzi, ser, nistantek ħag. Il-fons. Iva, ser. Grazzi, ser. Għarri, tista tajjeb, mur. Aħna erza klebja disklu. Et mux bħal William moħo kazin, erza, ejja. Ħantik ħaxi. Aħna erza jamnitten, mur poġi, ejja, ħankoblu. Fej konna wasanna. Ġo kondo, ġkont ettej li l-ewwel, ejli. Għamlinna challenges akademiċi. Mela ħanuża l-intellett tiegħi u ħanaqbad nistaqsikom ċertu mistoqsijiet. Dejtin, ħanibda bik. Għanamlu exercise fuq il-futur. Thank you, sir. Imma kollox naf. Eżempju, illum kint. Għada, xwokt. Għalix, għax il-futur ħadd ma jafu, sew. Ħlif Dr. Strange. Eżempju, illum kint. Għada nikol. Dasek biss rittejti ħasra. Ejja, l-għala. Jien biddita, sir, jien. Biddita tal-intelligenza, naħseb u xek. Jista' jkun ta', hekk qalu li għandi kun. Trid tagħmel dieta intelligenti. Lanqas jistess ma nista' nifhem. Kif blansers tagħkom li tuni jirnexxielkom tiddevja u s-suġġett. Ma fim se ta' qed titkellem tqil isek tal-Parlament. Forget it ruħi. Dottor Lagana, din hija forma ta' sentenza fil-futur konġuntiv. Ovvjamente li fimtu. Come on. Ma jistax ikun għax għaddi ma staqsejx. Fimt sa ċertu punt. Mela, pay attention. Mistoqsija fuq il-futur. Future sentence. Jiena, ċoħe inti, s-sena d-dihla, se t-iż-żewġ. Int li kbar, ejħu, ta' Malta. Waqlas, trid tweġġani bil-fors. Trid tissemmini l-imħabba. L-imħabba. L-imħabba ma tgħix tgħixha. L-imħabba ma tgħix tagħtilla. Niftakar it-tfal saqsu għal-om. U wlidi saqsuni fejn għal-om. U jien
jien bibbu fajnej. Ma nafsew bieċibu. Inkredibli ben partijet, ta' prosa. Ma, għala, bisser jendajt nejt, skużani, għal ċed għaxe jwahda di. Arena fillek jek titħolli di. Dej, bċit fissa? Terence, jo jen jo ent? Flimkin. Iħaf! Orrajti. Level qed jola, anzi, skużawni, qed jitbaċċa ma' kull minuta li qegħdin naħlu. Sir! Għajdi. Għandek hog! Għandek hog jien, sir! Mela, mela, hija ħankomplu. Megi, so, translate to Maltese. Sir, sir, meta kont fil-kurutur, nejn min-nies sawtuni, sir, sawtuni għal xejn. Qed tara mnalla ma gettinix barra, kejk għax jien kont neħles go. Oh, sir, can you give me a hug too? Can you give me a hug? Eh, għanda, oh, inti u għal Megi. Eh, għafasa tisloħni. Esma, King, hug xini. Bada ma tħasilċi kollu kil-hug. Għavera xieħa. Tabeji. Eh, meki kollu kakittar, eh, hug, bil-gu. Eh, għanfem kum daċħaj, aborigini. Hug, iġifiri. Tannija għabil Malti. U jena kot nafar xieħa jena biex imbella kienek. Mela, ej ħan għamlu kif uħobja Mel William, ħan għatu ħag l-insulxin. Ej, ma jinti mux li laħatti, ħad muritti għal l-lola, emmek. Ejja, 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 kull ħad li rastiru għal ħag. Ta' ħan għaraw xaħos, William. Mela, one, two, three. Għaz, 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 ma stannafnit, ejja. Jena jkun għanna il-dan kitte, biex jifiri. Għax dem ma toċe, ta' n-neħa ta' ġuga kum. Esma, jekk titkellem ħażin x'tagħmel inti? Ma tafx nagħmel, mhux nibgħatek il-barra. Mela raġel jismagħha! Ha! Xinu! Tħossha, mhux tismagħha fim? Tiftakaw inta l imtili. Niftakar għandi, King, tara he! Għallimtu xi ħaġa aħjar minnek jiena King! Okej, ejja, bil-forsa ħanejdilkom jew titan u jew nbenġilkom. Benġini lili kien nixtieq. Jien ukoll! Peress li ma tantx inħobb immissu! Issa lilek nalme kollox jien. Ej, bil-forsu tu tagħmlu ħag. One, two, three, ħag! Ejja, ħag, ħag! Iġa qed tagħtu l-addios li xulxin. Allu. Skadutes! Sissis, jaddi kjem jaddi zmin. Intom mutit għal-muqat. Allora, toqbat. Asbaħar, sjerda, ta' kompliment jowet jajar, maħaj, ta' eh? Għalja finti, zeb. Ġej ta' għamellaw, xluffen. Ġej t-nofri l-Miss Borġ paga ħjar minnaw. Biex tibda taħdem miħaj fl-iskola ġdida tiħaj. Mxie, cover my dead body! Meta jisħon ikun sexy wiz. Sexy? Ola ġej ta' u ma ġejċ għal ġej? Eżatt. Għawnek mawx lokal zdaw skejjel. Jew aħna, jew intu. Issek titħajdu t-naqdu maħna u tkunu fost laqwa studenti. Qabel ma din l-iskola tagħlaq. Għandkom ftit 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 żgħira ċans biex tilaqdu magħna. Le, jien mhux ħanċerti din il-klassi, jien irid nixxieħ hawnhekk, fimt? Anke jien kek! Forsi, meta mor Disneyland, ma ħadd ikos taqsilhom. Ħa nerġa' niġi please. Teddy, Teddy, Teddy Bear. Ta' kull żmien li kbar. Loser. Fejna witni? Mux affarik. Tel itek, loser. Tel itek. L-aħħar li kellimna Skype għalti li għandha xi ħadd ieħor. Fejn kellimta? Ih, kellmitni biex ngħidlek il-verità. Giddieb. Inta tajja lili giddieb? Hu anke ritratti tagħha batitli. Ritratti indi.
dicendi. Asbaħija jena, dima tafx, ma nafx jitfisser. Amma tens timma sabiħa, sir, għanajtla, taħ. Dicendi, għajnħanni. Ejo, ejo, domuli, domuli. Isma' unisa, il-ġimgħa d-dieħla se jsir turne. Tournament tal-arti marxjali. U din qiegħda bejn l-iskejjel ta' Malta kollha ta' fil-għaxija. U peress li aħna u intom naqgħu taħt l-istess reġjun nistgħu nikkompetu. Ovvjament, min jirbaħ minna ikollu ċans kbir li jibqa' jżomm l-iskola. We of Tubi, Deutsch Hall, Axhapshaland. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Fottejk li l-momentu. Uwe, għasibtek ma tafxu l-lum, għaddum ġajbija. L-lum, wara da snin kolla li nina mela maqom, tista tejk li rajtkom tikbru. Rajtkom timmaturaw. Rajtkom tirnexxu, titzajra. U rajtkom kol tfallu, ħafna. Biss, riptej, l-aktar ħaġa importanti li rajtkom tinaqdu. Meta xi ħadd għandu bżonn lajnuna. Karat, l-ħwa, għandkom bżon tajtu. U meta tajtu, tutu tajtu minn hawnhekk, kara. Minn l-istonku, ħalli tkunu tistgħu tisħnu. Ah, sir kemm nu biċir nisħunu najjal. Għadess li wieħed meħbib tagħna mhux qiegħdaw. Biex nuru s-solidarjetà miegħu insemmu ismu. Ġokondo. Ġokondo. Mela, l-aħwa wasalna għal prova importanti ħafna. Min jirnexxu li jaqsam din il-ġebla ikun ninja. Sandpaper. Sandpaper jadu, lan jura? Sandpaper, ġidra. Għatnej l-ek sandpaper jadu, lak meridix? Għara, hi, għasħan iqbaw għusada, tajjeb. Sandpaper. Tazek, sandpaper, għattara għallim ta' kelma. Proset, għara, laħu, għess importanti li kull ħadd irid jixkatla. L-azma. Għara, irridu namlu clockwise, anti-clockwise. Clockwise, anti-clockwise. Wax on, wax off. Wax on, wax off. Din iva poset se, padda kawa ta' kitu għen jajtna.
għax ġibt wieħed biex ibajdu u ma rridx katla. Come hold me tight. Ed bissemmi ta' dawn huma test leħib umana tul is-sena kollha. Issa jiddependi minkom nibqgħux neżistu jew le. Wow, bħal Thanos dik decimation jgħidula għal min jew għall-comics. Jieqaf naqra Vojt. Isma, żeppew l-ogħla fejn qegħdin. Hemm ser qegħdin qed juri għall-bonsai. Kollox sew. Isma'ni Debbie, dan il-mument tiegħek. Dejjem like dan il-problemi. Dejjem ħrimna dan is. Fim. Inti qgħu tidu nitfak fl-ilma. Xanna, bħalissa qed nara l-iskola tiegħek tinara darba lejja. Bid-dom ma ħatibqa' għax illum inkisrukom. Buona sfortuna, amigos. Aw int, kapaċi niġi bżonnok. Karate? Le, le, nixtieqek. Għalim xaħat. Għababbe. Chickens. Hey, dem għal oċċa li għata? Għamu għalihim. Xċintura għalkom, eh? Le l-għore, hej, għana muxta ċintura, għana t-nistilla. Gija! Gija! Standing there, you reach the final bell. You're the best.
tixtaqal bħal-rumandi, għafna għantik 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 għantik. Il-miskit, ma lo so, mux xinta met li segnal fuq il-ċinnet. Xkemand. Why you got a 12 car garage and you only got this?